Il-Ministru Austin Gatt iżomm lura milli jagħti informazzjoni mitluba mid-deputat mexxej Laburista Anglu Farrugia dwar kemm sorġew Jottijiet mal-Malta Tigne. Austin Gatt mhux qed jgħid lanqas jekk jeżistix rendikont li rigwarda l-ħlas għas-servizz provdut tad-dawl u ilma l-istidin tal-Jottijiet fil-Marina ta' Tigne matul l-2009 u l-2011. Id-deputat mexxej Laburista staqsa kemm twaħħlu modules minn fejn jittieħed id-dawl u l-ilma max-xatt ta' Tigne. Il-Ministeru wieġeb li fl-2008 twaħħlu 8 modules filwaqt li fis-snin ta' wara twaħħal modjul wieħed minħabba dik li suppost hija nuqqas ta' domanda. Madankollu meta mistoqsi x'kienet id-domanda ta' Jottijiet li sorġew mal-Malta Tigne, il-Ministru Austin Gatt qal li r-risposta tingħata f'seduta parlamentari oħra. Il-Ministeru s'issa għadu lanqas ta' dettalji ta' rendikont dwar il-ħlas għas-servizzi provdut lil dawn il-Jottijiet mill-modules li l-Ministeru qed jgħid li twaħħlu. It-tmexxija u l-operat ta' dan il-moll tinsab f'idejn Transport Malta.